Mela, għadu kemm intemm il-Grand Prix ta' Miami, mhux li hemm xi ħafna xi tajt, biss tajb li nagħtu naqra rendi konta x'ġara u ma ġarax matul din it-tiġrija daqstant nibdew minnu fih billi nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika qabel ma nibdew nitkellmu naqra fuq il-punti illi jidher li għandi nikkummenta fuqhom matul din it-tiġrija. Max Verstappen, kif qegħdin taraw fuq il-grafika, jirbaħ fuq Charles Leclerc u tielet post għandna lil Carlos Sainz. Verstappen illi jirbaħ tiġrija oħra hemmhekk wara illi ukoll kellu profi ta' kwalifikazzjoni fejn spiċċa fit-tielet post il-Max l-ewwel irnexxielu jitlaq tajjeb u koll jaqbes lil Sainz u mbagħad meta ġejna l-mument tal-verità irnexxielu anke jaqbes lil Leclerc li kien qiegħed l-ewwel għaldaqstant naħseb kienet rebħa importanti ħafna l-Max li kif se naraw iżjed il-qudiem resqtu qrib ukoll anke fil-klassifika tas-sewwieqa. Minn hemmhekk imbagħad naraw il-kumplament tal-punti, anzi qabel ma mmorru l-kumplament tal-punti kien ukoll podju importanti għal Sainz wara dawk iż-żewġ DNFs li kellu fl-Awstralja u f'Imola. Ċertament illi l-Ispanjol issa għandu biex ikun jista' ikompli l-inqas jitella l-punti għat-tim tal-Ferrari fil-kampjonat tal-kostrutturi nemmen illi jekk mhux forsi jħalluh suq Spanja biex għall-inqas quddiem nies u forsi jġib riżultat deċenti mbagħad nimmaġina li l-Ferrari jażlu jmorru t-triq tal-ġerarkija illi jiffavorixxu lil Monegask iżjed milli lill-Ispanjol. Naraw naqra issa l-kumplament tas-sewqa li spiċċaw fil-punti. Sergio Perez ir-raba', George Russell il-ħames, Sir Lewis Hamilton is-sitta, Bottas, Ocon, Alonso u Alexander Albon fil-ewwel 10 għal darb'oħra ta' min ukoll jiġbed l-attenzjoni illi sakemm ġejna biex noħorġu l-video Alonso kien għadu taħt investigazzjoni għal daqstant hemm possibilità wkoll illi dik il-klassifika tinbidel ta' min jinnota il-qabża tajba li jagħmel Russell fuq Hamilton fil-return tiegħu mal-Mercedes. George issa għandu 5 top 5 finishes, żgur li huwa riżultati li fil-limitazzjonijiet tal-Mercedes għandhom għalfejn jkunu kuntenti bih. Iżjed punti għal Bottas illi ukoll l-Alfa Romeo żgur se jieħdu pjaċir bihom. Albon miwwara għal darb'oħra jagħti il-punti lil Williams, riżultat sodisfaċenti ħafna għat-tim ta' Jost Capito li b'dik li relattivament hija l-iktar karozza slow li hemm fil-grid ukoll is-sewwieq Anglo-Tajlandiż irnexxielu jġib punt ta' daqstant bravo Albon, żgur mhux forsi li fil-voti li ħanħorġu għada Albon se jkollu voti għoljin. Kif qed tindunaw hemmhekk nieqsin kellna iż-żewġ sewwieqa tal-McLaren illi ma kellna tiġrija tajba xejn illum, 0 punti għal Daniele u għall-Landu, Ricciardo illi jispiċċa fit-13 post u Norris illi jirtira fl-40 wara inċident ma' Pierre Gasly. Fil-fatt ukoll Lando ikkawża l-ħruġ tas-safety car kif qed jgħid Efron Tabon hemmhekk race to forget għat-tim tal-McLaren u fil-fatt naqbel miegħek sfortunatament sew dak li kien qed jipprevedi eżatt qabel it-tellieqa fil-grid walk ta' Brandi il-mexxej Zak Brown kif ukoll il-kummenti li qal id-deputat mexxej Andreas Seidel seħħew kellna tellaq diffiċli ta' min jgħid li Ricciardo
ipprova jsalva xi ħaġa spiċċa l-11 iżda laqqat 5 sekondi penalità li waqqgħu 13. Konna nafu kienet tiġrija diffiċli di, jiena fil-fatt kif rajt il-previews u rajt trakka simili għal Bahrejn u għal Barcellona li jattellaq li jmiss mill-ewwel xelt il-bozza nispeċi ser ikollna l-problemi hawnhekk. Kif sfortunatament ġara nisperaw li nitalmu mill-iżbalji li għamilna u f'Barcellona forsi nippruvaw niġbru xi ħaġa. Naraw issa ukoll l-aktar leb veloċi illi d-darba għamilha Max Verstappen ħin ta' minuta 31.361, punt importantissimu hemmhekk għall-Olandiż illi issa kif sejrin ukoll naraw fil-klassifika tas-sewwieqa ġie viċin kompla jersaq qrib ta' Leclerc hekk kif issa Leclerc għandu 104, Verstappen 85, Perez 66, Russell illi jitla ukoll fil-raba post, anzi jibqa' raba George b'59, mbagħad għandek il-Sainz 53, Hamilton jaqbes il-Norris fis-sitt post, Hamilton 36 u Norris 35 u Bottas li jitla 8 b'30. Riżultat illi kif qegħdin taraw hemmhekk id-distak reġa' naqas għalkemm biftit bejn il-Max u ċ-Ċali. Hemmhekk issa d-distak huwa ta' 19 punt, ma ninsewx ukoll li Verstappen s'issa meta spiċċa tlila dejjem spiċċhom fl-ewwel post. Volli rim dawk iż-żewġ DNFs qed jilagħbu hemmhekk illi żgur kieku naħseb li Verstappen qiegħed attwalment f'ras il-klassifika tas-sewwieqa li kieku ma kellux ukoll dawk id-DNFs fil-Baħrin u fl-Awstralja. Il-klassifika tal-kostrutturi sa dan it-tant ukoll qegħdin naraw kif il-Ferrari għandha 157, il-Red Bull issa għandha 151, Mercedes 95, il-McLaren nżommu raba post 46, Alfa Romeo 31 u Alpine 28 punt. Inkomplu fir-raba post għalkemm id-distak minn mal-avversari issa naqas wara it-tellieqa. Qed naraw kol xi kummenti minn Efrom li qed jgħidilna aħjar jgħidulna kif Vettel mhux jaqla xejn fuq l-inċident ma' Mick. Fil-fatt l-stewards notaw dik il-penalità Efrom u jidher li mhux se jieħdu azzjoni fuqha sakemm ġejna biex noħorġu dan il-videolog l-unika investigazzjoni li kienet hemm pendenti kienet dik tal-Alonso illi milli jidher għamel xi pudina oħra. Ħarset nasta tmur fuq il-Grand Prix ta' Spanja, ma tantx hemm xi tajt. Voldieri żgur li l-Ferrari iridu se jinżlu hemmhekk biex jirbħu dit-tellieqa, Sainz ovvjament irid jaqta' figura tajba quddiem niesu. U nisperaw li l-McLaren nirkupraw minn dawk il-punti illi ma ġibniex din id-darba biex innaqru xi ħaġa qabel ma naraw lil-vari Alfa Romeo u Alpine jesqu qrib tagħna. Għalissa jien ser nieqaf hawnhekk, nfakkarkom ukoll illi jekk qed tilħaqtu l-video minn issa, dan dal-waqt se jkun fuq l-istazzjon uffiċjali ta' YouTube għal daqstant idħlu hemmhekk, inkitbu hemmhekk għafsu subscribe u lajkjaw il-paġna ħalli żgur ma tinsew ebda mill-kontenut illi qed intellaw hemmhekk fuq YouTube kif ukoll il-paġna uffiċjali tagħna ta' Instagram fejn hemmhekk ntellaw okkażjonalment xi stejjer u wkoll iżjed materjal. L-aħħar avviż li nixtieq nagħmel huwa li l-video li mista jkun nhar il-ħamis, il-programm l-intervista fejn freħ se nittrattaw il-V1 Malta Series imma
Mhux se nibdew fid-9, il-programm se jsir fis-7:30 anke biex niffaċilitaw il-Eurovision Song Contest li se jkun hemm fid-9 dikinhar se tkanta Malta daqstant l-ewwel insegwu l-programm li se jkollna fuq il-V1 Malta Series organizzat minn Velocity Esports Racing u mbagħad insegwu l-rappreżentanta Maltija Emma Muscat fil-Eurovision Song Contest li ser ikollna dil-ġimgħa f'Turin. Jiena għalissa se naqaf hawnhekk, il-lejl it-tajjeb il-kulħadd sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħamis fis-7:30 ħudu ħsieb u saħħit.